Dan huwa diskors eżatt illi lissen Roberta Bela nhar il-Ħadd f'Birkirkara. Dil-ġimgħa kelli okkażjoni nitkellem ma' maġistrat li qalt li vera il-qafas tal-liġijiet preżenti jippermettilna li nistgħu nagħtu pieni baxxi jew pieni għoljin għal-rejat partikolari. Diskors illi qalu waqt attività politika tal-Labor u li kien għal kollox ikkundannat minn bosta professjonisti u esperti fil-qasam legali fosthom il-Kamra tal-Avukati li esprimiet id-disappunt tagħha għal dak li qal il-Prim Ministru. Il-Kamra tal-Avukati spjegat li mhux kompitu tal-qorti li twassal messaġġi lis-soċjetà iżda huwa kompitu tal-politiċi huma jridu jilleġislaw u l-ġudikatura tapplika l-liġi. Il-Kamra insistiet li tali taħdidiet li semma li kellu l-Prim Ministru ma' maġistrat dwar funzjoni tal-ġudikatura imorru kontra il-kodiċi tal-etika la darba ma tkunx saret konsultazzjoni qabel mal-Prim Imħallef. Dan għaliex, skont il-Kamra, din hija prassi bażika. Il-Kamra tal-Avukati spjegat li tali diskors li jiġġeneralizza x'deċiżjoni tkun ittieħdet f'ċertu kawżi mingħajr analiżi dettaljata huwa diskors superfiċjali u nsistow li kull persuna ħaqqa l-aħjar difiża possibbli. Intant, Net News staqsa lill-Ministru Owen Bonnici li għal xi żmien kien responsabbli wkoll mill-Ġustizzja jekk hu għax kellu xi taħdida ma' maġistrat. Iżda mingħajr ma weġibna iva jew le b'skumdità enormi ħarab mid-domanda u jieġeb dwar il-Karnival. Inti ġieli kellek taħdidiet ma' maġistrati? Jiena il-responsabilità li għandi llum hija dik tal-kultura. Llum ġejna hawnhekk biex nitkellmu dwar żvilupp importanti ħafna fejn jidħol il-Karnival ta' Malta u avveniment importanti ħafna fejn jidħol Karnival. Ma ġieli kellek taħdidiet ma' maġistrat? Nerġa' ngħidlek jiena ir-responsabilità tiegħi llum hija dik ta' Ministru għall-Kultura. Ġifier ma tistax tgħidli jekk jivvalja? Nerġa' ngħidlek jiena r-responsabilità tiegħi hija Ministru tal-Kultura. Mistoqsi dwar il-problema ta' sigurtà f'pajjiżna Bonnici stqarr li l-Gvern qed jagħmel minn kollox u għal darba oħra żeffen fin-nofs il-Karnival kif din l-intervista saritlu wara konferenza tal-aħbarijiet rigward il-Karnival 2023. Brabta ma' suġġett tal-Karnival Net News staqsa lill-Ministru fiex waslet il-weda numru 727 tal-Manifest Elettorali Laburista Owen Bonnici l-ewwel bl-aktar mod evidenti ma kellux idea li mwaħda kienet u sussekwentament meta spjegajnilu li kienet fuq il-fatt li kellhom isibu post adegwat f'għawdex biex jintuża mid-dilettanti tal-Karnival huwa farfara fuq il-Ministru Clint Camilleri u xorta waħda oġbu li ma jweġibx. Jekk tippermetti ngħaddi kumment naf li xorta waħda mhux se ġġibu dal-kumment, imma llum ġejna hawnhekk u qed nitkellmu dwar investiment ta' €1,200,000 biex inkomplu ninvestu fil-Karnival ta' Malta. Issa tista' tiġi hawn u toqgħod. Fuq il-Karnival ta' Għawdex qed ngħidlek mhux l-istess ħaġa Għawdex Malta. U toqgħod tilab u toqgħod tikkwota n-numri, għandek kull dritt dan huwa x-xogħol tiegħek, però aħna qed nagħtu r-riżultat fejn jidħol il-Karnival. Dan ifisser illi id-dilettanti tal-Karnival f'Għawdex għadhom qed jistennew l-istess bħal dawk f'Malta illi għadhom qed jistennew dwar x'se jsir mill-weda brabta mal-imħażen fil-villaġġ tal-Karnival.